Din ir-raba' lezzjoni divina li ħatejjina għar-rabaħat tar-Randan ħatkun preseduta minn Father Frankie Cini li huwa il-provinċjal tal-MSSP u riflessjonijiet ħajkunu mexxija minn Una Patri Marti Mikalle fil-provinċjal tagħna il-Kabuċċini. Infakrukom illi l-ġimgħa d-dieħla din-lezzjoni divina mhijiex ħassir il-ħamis minħabba li tkun il-festa ta' San Giuseppe, però minflok se nintaqgħu l-erba'. Mela il-ġimgħa d-dieħla nintaqgħu l-erba' fl-erba' ta' war nofsinhar hawnhekk fl-istess post u l-istess ħin. Inhu bil-wifqa minn fuq il-kolba tal-kant insibu innu numru 28 ftakar fina. Fina mulej li xlifna Itawl tijek u l-faraġ tal-lum Henna lina u fismek eħlisna Mil-sarat li ġarrabna fid-nur Tħallasni xomu lejfu li moti Insaltija tawlidek dajfin Una dafna mitbajja taruna Sabiex nejxu għal dejjem safin Flimkien mill-bidu Ftakar fina mulej għaliex tlifna Itawl tijek u l-faraġ tal-lum Henna lina u fismek eħlisna Mil-sarat li ġarrabna fid-nur Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Kemm nixbarna wkoll għal din il-meditazzjoni mill-ġdid fir-Randan mal-kelma ta' Alla, nitolbu l-mulej biex verament jiftaħ il-qalb tagħna biex aħna li qegħdin hawn l-ispirtu tal-qalb tagħna jkun verament miftuħ għal-kelma u r-rieda tiegħu. Nitolbu. Għatina mulej li bil-ħarsin tar-Randan nikbru fil-erf u nitajxu bl-ikel tal-kelma tiegħek biex narfu nittrażnu bħajja qaddisa. Ninataw lilek qalbna kollha u nkunu dejjem maqudin qalb waħda fit-talb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Aw bil-wifqa xandir tal-kelma. Gloria u tifir lila Kristu Gloria u tifir lila Kristu Tassew ngħidlek jekk wieħed ma jitweridx mill-ġdid ma jidħolx fis-saltna ta' Alla. Gloria u tifir
lila Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien, Ġesu qal lil Nikodemu: kif Mosè refa s-serb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bejn il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bax lill-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja ssalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa ġa kkundannat, għax m'emminx fl-isem tal-iben il-waħdini ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan, li d-dawl ġie fid-dinja imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl. Għax l-emil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Iżda min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Ħuti dini l-kelma tal-mulej tifħi lilek Kristu. Is-silta tal-Evanġelju li Knisja qed tipproklama f'dan ir-raba' ħadd tar-Randan tagħmel parti mill-laqgħa bejn Ġesu u Nikodemu. Rakkont li insibuh irrakkuntat biss fl-Evanġelju skont San Ġwan eżattament fil-kapitlu 3. Nikodemu naqraw li kien wieħed mill-kbarat tal-Lut u li ġie għand Ġesu bil-lejl. L-Evanġelista San Ġwan jagħti importanza lil dan id-dettall, il-fatt li Nikodemu mar bil-lejl. Tant li meta jerġa' jissemma Nikodemu fix-xena tad-difna ta' Ġesu fil-kapitlu 19, ifakkarna li Nikodemu li dan il-persuna huwa l-istess persuna li qabel kien mar għand Ġesu bil-lejl. Il-fatt li Nikodemu mar għand Ġesu bil-lejl jurina li hu ma xtaqx li sħabu l-oħra jsiru jafu din il-laqgħa tiegħu ma' Ġesu. F'kelma oħra l-kemm jidher li kien qed jemmen f'Ġesu, Nikodemu ma xtaqx li xi ħadd jassoċjah jorbtu mal-persuna ta' Ġesu. Pjuttost huwa ried li jibqa' dixxiplu bil-moħħbi ta' Ġesu. Dan il-punt ikompli joħroġ ċar fit-tieni episodju li fih jissemma dal-istess personaġġ. Meta Nikodemu prova jiddefendi lil Ġesu quddiem sħabu l-oħra. Imma meta dawn sfidawh biex ikompli jagħti xhieda, Nikodemu waqaf ma komplix għax beża' kif naqraw fil-kapitlu 7 ta' San Ġwan. Nikodemu jerġa' jitfaċċa t-tielet darba f'dan l-Evanġelju eżattament fix-xena tad-difna ta' Ġesu. Meta huwa mar jitfel lil Ġesu brid solenni ħafna. Għalkemm faċilment nieħdu l-impressjoni li Nikodemu kien qed juri kuraġġ u rispett kbir f'dan il-ġest li kien qed jagħmel, huwa wera li hu kellu x'jaqsam biss mal-ġisem mejjed ta' Ġesu. Dak li kien joqsu Nikodemu kienet laqgħa ma' Kristu l-xost, ma' Kristu ħaj, laqgħa li fil-fatt qatt ma naqraw dwarha fl-Evanġelju. Nikodemu jiftaħ il-konverzazzjoni tiegħu ma' Ġesu billi jindirizza lil Ġesu bħala Rabbi, terminu ta' rispett imma mhux ta' fidi.
Fil-waqt li jara fil-sinjali jew il-mirakli li kien qed jagħmel Ġesu juru li huwa kien mgħallem mibgħut minn Alla u li Alla kien miegħu. Aktar ma naqraw minn dan ir-rakkont iżda nindunaw li dan id-dialogu bejn Ġesu u Nikodemu fil-fatt jispiċċa f'monologu għaliex Nikodemu jgħib ħelu mix-xena mingħajr ma kien kapaċi lanqas li jkompli il-konverzazzjoni tiegħu ma' Ġesu. Tantu hekk illi xi studjużi ta' dan l-Evanġelju għaddew saħansitra il-kliem li jgħid Nikodemu li Ġesu f'dan ir-rakkont. Fil-vers 2 Nikodemu jgħid 24 kelma. Fil-vers 4 dawn il-kliem ta' Nikodemu jonqsu għal 18. Fil-waqt l-aħħar kontribut tiegħu fil-vers 9 Nikodemu itenni biss 9 kelmiet. Imbagħad Ġesu donnu jispiċċa jitkellem waħdu kif turina s-silta li qed nipproklamaw f'dan ir-rabaħat ta' Randan. Fis-silta għandna waħda mill-aktar sentenzi qawwija ta' Ġesu li nistgħu ngħidu li tiġbor fil-qosor il-messaġġ kollu tal-Evanġelju. Kważi nistgħu nazzardaw ngħidu li kieku kellna din is-sentenza biss mill-Evanġelju kollu diġà kien ikun biżżejjed. Is-sentenza li qed nirreferi għaliha hija dik li nsibu fil-vers 16. Għax Alla hekk ħabb lid-dinja li tal l-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx iżda ikollu il-ħajja ta' dejjem. L-għan tal-inkarnazzjoni li skopa li Alla sar bniedem huwa mela biex jurina l-imħabba tal-missier. L-intweriet flotja tal-iben il-waħdini tiegħu lilna li ma għotja issarfet fis-salvazzjoni tagħna. Dan hu il-messaġġ kollu tal-Evanġelju li għalih rridu nwieġbu bit-twemmin tagħna fl-iben ta' Alla. Dan il-kliem kif ippreżentat lilna mill-Evanġelista San Ġwan iżda rridu nippruvaw ninkwadrawh fil-kuntest ta' polemika li r-raba Evanġelista jidher li kellu mal-Lut li baqgħu ma jemmnux li Ġesu hu l-iben ta' Alla. Fil-mod sottili tiegħu ta' kif jippreżenta li Ġesu, l-Evanġelista San Ġwan jurina li Ġesu huwa superjuri fuq kull personaġġ li jissemma fit-Testament il-Qadim. Imqal fuq Mosè u Elija li ltqajna magħhom fit-tieni ħadd tar-Randan fl-episodju tat Trasfigurazzjoni. Fit-Testament il-Qadim naqraw kif Elija tela s-sema fit-tieni ktieb tas-Slaten. Hemm imbagħad tradizzjoni ludija li tgħid li Mosè ukoll tela s-sema. Imma f'dan id-dialogu ta' Ġesu ma' Nikodemu huwa jgħid ħadd ma tela s-sema, ħlief bin il-bniedem li niżel mis-sema. B'hekk Ġesu rid juri s-superjorità tiegħu fuq daw il-personaġġi kbar tat-Testament il-Qadim. L-istess kif naqraw fil-prologu fid-daħla ta' dan l-Evanġelju. Meta l-awtur jikteb li l-Alla għadu ħadd ma rah, imma rrafunna l-iben il-waħdini ta' Alla li hu fih dan il-missier. L-isfond ta' din is-sentenza hija t-talba li Mosè kien għamel lill-Alla sabiex jurih wiċċu, li ma talba ġiet irrifjutata lil Mosè. Imissa kien hemm xi ħadd superjuri aqwa minn Mosè, għaliex dan ra wiċċ il-missier, qed nirreferu għall-iben ta' Alla li hu fih dan il-missier li ġie fid-dinja biex jurina minnu l-missier. Ir-rwol uniku ta' Ġesu bħala dak li jurina l-missier iwieġeb għall-mistoqsija li qiegħed it-Testament il-Qadim dwar min jista' jurina l-erf. Fil-ktieb tal-Proverbji, pereżempju fil-kapitlu 30, Agur bin Ġaki fit-tfittxija tiegħu għall-erf jistaqsi min qattela s-sema u reġa' niżel. Baruk jistaqsi wkoll dwar l-erf meta jgħid min qattela s-sema u sabu
u niżlu misħab. Għal dawn il-mistoqsijiet antiki fl-Iskrittura issa għandna tweġiba. Issa għandna lil Ġesu bin il-bniedem, dak li niżel mis-sema sabiex jerġa' jitla s-sema. U dan il-punt idaħħalna fil-qalba tas-silta li qed nimmeditaw fuqha. F'din is-silta l-Evanġelista San Ġwan jitkellem bil-lingwaġġ stupend tiegħu fuq il-mewt ta' Ġesu bħala mument ta' glorifikazzjoni. Il-mument li fih u permezz tiegħu Ġesu jerġa' jirritorna minn fejn ġie fil-glorja li kellu sa mill-bidu. Fil-fatt f'dan l-Evanġelju qatt ma naqraw b'mod espliċitu li Ġesu miet. Qatt u fl-ebda mument l-Evanġelista San Ġwan ma jgħidilna li Ġesu miet. Minflok huwa juża espressjonijiet oħrajn biex jirreferi għal mument tal-mewt ta' Ġesu. Pereżempju, fil-bidu tas-silta tal-aħħar ċena, l-Evanġelista San Ġwan jitkellem fuq il-mewt ta' Ġesu bħala passaġġ. Hekk naqraw fil-kapitlu 13 vers 1. Qabel il-festa tal-Għid, billi kien jaf Ġesu li waslet is-sija tiegħu biex jgħaddi minn din id-dinja għalant il-missier. Hekk ukoll meta niġu għar-rakkont tal-mewt ta' Ġesu fuq is-salib. L-Evanġelista San Ġwan ma jgħidilniex li Ġesu miet. Minflok fil-kapitlu 19 vers 30 naqraw: Kif Ġesu ħalħal qal kollox u mitmum. Imbagħad mejjer rasu u rat l-ispirtu. Fid-daw ta' dan il-lingwaġġ ta' kif l-Evanġelista San Ġwan jitkellem fuq il-mewt ta' Ġesu, irridu nippruvaw nifhmu wkoll dak li dan l-istess Evanġelista jgħidilna fuq il-mewt ta' Ġesu fis-silta li qed nimmeditaw fuqha meta naqraw. U kif Mosè refasser fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Għar-Rab Evanġelista il-mewt ta' Ġesu tiġi spjegata bl-espressjoni jeħtieġ li bin il-bniedem ikun merfuħ jew aħjar igglorifikat. It-tifsira ta' din l-espressjoni niskopru aktar fit-taqsima li jmiss tal-lezzjon. Bil-wifqa kantaw l-ewwel żewġ strofi mill-innu għall-Bħanina numru 111.
كبس للوبنا مجبورين في رجليك بين ارتمهابتك سابيش نرسوليك جيسو هالينا نجوهدك في سكيت بشهنا نكرو ملهب استسمويت فيك بالسلهايا فيك دولو الجيد انتي تعلوبنا لزس عالبوسي Naddu għal-fazi l-oħra tal-lezzju il-meditazzju. Fl-Evanġelju skont San Ġwan ma nsibux it-tlet ħabbiriet tal-passjoni, tal-mewt u l-qawmin ta' Ġesu bħalma naqraw fl-Evanġelji sinottiċi. Minflok dal-Evanġelista jinkludi 3 sentenzi ta' Ġesu li fihom jitkellem mill-mewt tiegħu bħala il-waqt li fih se jkun merfuħ il-fuq. L-ewwel referenza insibuha fis-silta li qed nimmeditaw fuqha. Meta lil Nikodemu Ġesu jgħidlu: u kif Mosè refa' is-ser fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bejn il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. It-tieni referenza nsibuha fil-kapitlu 8, vers 28. Meta Ġesu din id-darba jgħid lil-Lut: meta terfgħu il-fuq il-bejn il-bniedem, imbagħad tarfu li jiena hu. It-tielet referenza insibuha fil-kapitlu 12, vers 32. Meta Ġesu jgħid lill-folla li kienet qed tisimgħu: u meta nintrefa' l fuq mill-art jiena niġbed il-bnedmin kollha lejja. Huwa propju f'din it-tielet referenza fejn l-Evanġelista San Ġwan jidħol direttament bil-kummentarju tiegħu sabiex jispjegalna x'kien qed ifisser Ġesu b'dan il-kliem. Hekk inkomplu naqraw. Huwa qal dan biex jurihom bliema mewta kien sejjer imut. Mela 3 referenzi għal bin il-bniedem li ser ikun merfuħ il-fuq mill-art huma referenzi għal mewt ta' Ġesu. Imma għaliex l-Evanġelista San Ġwan jażel li jitkellem jew aħjar li jinterpreta il-mewt ta' Ġesu b'dan il-lingwaġġ ta' glorifikazzjoni. Sabiex nippruvaw nwieġbu għal din il-mistoqsija, l-ewwel iridu nżommu f'moħħna aspett importanti fit-teoloġija ta' dan l-Evanġelista. Meta r-Rab Evanġelista ġie biex jirrakkonta il-passjoni u l-mewt ta' Ġesu, huwa għażel li jħalli barra l-aspetti ta' umiljazzjoni li nsibu jakkumpanjaw dawn l-istess rakkonti fl-Evanġelji sinottiċi. Per eżempju, fl-Evanġelju skont San Ġwan, meta niġu għall-episodju ta' Ġesu fil-ġnien tal-Ġitsemani, ma naqraw xejn dwar il-qtar bħal tad-demm li niżel mhuwiex Ġesu. Ma nsibux ir-referenza għad-dera tal-anġlu li der ifarraġ il-Ġesu. M'hemmx lanqas it-talba ta' Ġesu lill-missier
biex ibiet minnu dan il-kalċi. M'hemmx lanqas referenza għad-dixxipli li raqdu flok talbu. M'għandniex lanqas referenza għal bewsa ta' tradiment ta' Ġuda. Lanqas ma nsibu il-ħarba tad-dixxipli mill-ġnien. M'hemm l-ebda referenza għal bżieq fuq wixx Ġesu waqt il-flaġellazzjoni. Lanqas ma naqraw dwar xmun iċ-Ċirinew li refa' is-salib ta' Ġesu. Huwa Ġesu li jimxi bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Lanqas m'għandna it-tajjir li Ġesu msallab mis-soldati mill-ħalli l-ħażin jew mill-qassisin il-kbar u l-kittieba. Lanqas m'għandna referenza għal xi ħallelin minflok naqraw hemm huma salbuh ma' tnejn oħra, wieħed kun naħa u Ġesu fin-nofs. Lanqas m'għandna referenza għal mewt ta' Ġuda l-Iskarjota, kif lanqas ma nsibu l-għajta ta' dwejjaq ta' Ġesu fuq is-salib Alla tiegħi għaliex tlaqtni. It-tiċrita tal-purtiera tas-santwarju tat-tempju hija wkoll nieqsa, kif ukoll ir-referenza għad-dalma kbira li waqgħet fuq il-pajjiż kollu li jsemmi San Mark. Hekk ukoll it-teżżiża tal-art, il-ftuħ tal-oqbra u d-dera tal-mejtin fil-belt ta' Ġerusalemm li jsemmi Mattew huma l-koll nieqsa minn San Ġwan. Minflok dawn l-aspetti l-Evanġelista San Ġwan jagħżel li jirrakkonta il-passjoni u l-mewt ta' Ġesu b'kuluri jgħidu b'aspetti ta' glorja u ta' rebħa. Hekk rid jinterpreta il-ġrajja tal-passjoni u l-mewt ta' Ġesu ir-Raba Evanġelista, meta jorina lil Ġesu donnu xi surmas tal-banda li qed imexxi kollox hu. Ġesu fil-fatt tal-Evanġelju jiġi ppreżentat bit-titlu ta' Sultan, Basilejus bil-Grik, titlu li jissemma tant drabi fir-rakkonti tal-passjoni u l-mewt ta' Ġesu. Hekk jiddikjarah Pilatu lil Ġesu quddiem il-poplu. U hekk kienet tgħid it-tabella ta' fuq is-salib miktuba bi 3 lingwi, tabella li ma ġietx imħassra minn Pilatu minkejja l-protesti tal-qassisin il-kbar u l-lut biex bekk Pilatu konferma li Ġesu kien tassew sultan. L-aħħar kliem ta' Ġesu f'dal-Evanġelju huwa kollox mitmum tetelestai bil-Grik. Ġesu kien wettaq ir-rieda tal-Missier sal-aħħar. Dan kien l-iskop li għalih li ben ta' Alla sar bniedem. U għax wettaq ir-rieda tal-Missier sal-aħħar li ben issa seta jirritorna lejn il-Missier fil-glorja li kellu minn qabel. Return to Sender, id-diska ta' Elvis Presley li toqgħod ħafna għall-Kristoloġija ta' San Ġwan. Huwa fid-dawl ta' daw id-dettalji li rridu mmorru lura għall-mistoqsija tagħna. Għaliex San Ġwan jitkellem mill-mewt ta' Ġesu bħala il-mument tal-glorifikazzjoni, il-mument tal-irfih il-fuq. Għal dan l-Evanġelista, is-salib ta' Ġesu huwa mod kif hu kien merfuh il-fuq fiżikament mill-art, imma fl-istess ħin dan kien il-mod kif Ġesu ġie merfuh il-fuq lejn is-sema. F'kelma oħra għal dan l-Evanġelista, il-mewt, il-qawmien u t-tluħ ta' Ġesu fis-sema huma bħal avveniment wieħed li jseħħ f'daqqa fuq is-salib. Is-salib isir għal dan l-Evanġelista l-ikona tal-glorifikazzjoni tal-iben ta' Alla, kif inhu ppreżentat fl-ikona tas-salib ta' San Damjan li kellem il-San Franġisk tas-Sisi. F'din l-ikona naraw il-Kristu msallab bil-kustat minn fut, allura prova li hu mejjed, imma fl-istess ħin il-kurċifiss ta' San Damjan għandu għajnejh miftuħin beraħ, jiġifieri għadu ħaj.
F'din l-ikona tal-Kurċifiss ta' San Damjan mela li hija ispirata mit-teoloġija tal-Evanġelista San Ġwan għandna lil Kristu msallab mejjed imma ħaj fl-istess ħin, jew aħjar igglorifikat. Is-salib isir it-tron tas-Sultan li minn fuqu huwa jiġbed il-bnedmin kollha lejh. Forsi mhux tab xejn mela li fis-silta li qed nimmeditaw fuqha Ġesu jġib l-eżempju ta' dak li Mosè kien għamel fid-deżert u jqabblu ma' dak li kellu jseħħ fil-mewt tiegħu fuq is-salib. Kif Mosè refa' s-ser fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ bin il-bniedem biex kull min jemmen fih ikollu il-ħajja ta' dejjem. Meta Mosè għamel is-serb u waqfu fuq arblu tal-bronż, in-nies li kienu jingidmu misrif velenużi setgħu iħarsu lejn dan is-serb u jfiequ kif naqraw fil-ktieb tan-Numri. Hekk kellha tkun il-mewt ta' Ġesu, espressa fil-mument meta Ġesu jiġi merfuħ il fuq. Bħalma dawk li kienu jħarsu lejn is-serb kienu jfiequ, hekk ukoll dawk li jħarsu lejn Ġesu meta jintrefa' l fuq kellhom ikunu salvati huma wkoll. L-irfieħ ta' Ġesu l fuq mela ser ikun il-mod li bih tingħata l-ħajja lil dawk li jemmnu fih. Għall-Evanġelista San Ġwan il-mewt ta' Ġesu fuq is-salib issir għalhekk mezz ta' salvazzjoni jew aħjar ta' ħajja, zoe bil-Grik, kelma favorita ta' dan l-Evanġelista li tesprimi s-salvazzjoni. Nistgħu ngħidu li aħna lkoll ġejna migdumin mis-serb velenuż tax-xitan. Iżda quddiem din is-sitwazzjoni Alla l-imbierek ipprovdilna xi ħadd aqwa mill-arblu tas-serb tal-bronż. Quddiem il-velenu li bih ġejna migdumin, Alla l-imbierek ipprovdilna lill-Ibnu stess. U hawnhekk fejn is-silta li qed nimmeditaw fuqha iddaħħalna għal waħda mill-aktar sentenzi qawwija kif għedna fil-bidu tal-Evanġelju. Għax Alla hekk ħab lid-dinja li ta' lill-Ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, iżda ikollu l-ħajja ta' dejjem. Kif għedna fil-bidu ta' din il-lezzju, kieku għandna dan il-vers biss mill-Evanġelju kien ikun diġà biżżejjed. F'dan il-vers insibu l-għan l-iskop tal-inkarnazzjoni. Għaliex Alla sar bniedem? Alla sar bniedem għax rid jurina l-imħabba tiegħu flotja ta' ibnu fuq is-salib biex bekk kisbinna l-ħajja ta' dejjem is-salvazzjoni tagħna. Kif nistgħu nibqgħu bħal statwi tal-ġebel kesħin quddiem stqarrija daqshekk solenni. Kif nistgħu ma nweġbux għal din l-imħabba kbira murija lilna bla ma jistħoqilna minn Alla stess. Jew kif nistgħu ma nersqux lejn il-mulej tagħna lejn Ġesu s-Salvatur is-Sultan biex jinfiqu mill-velenu li ħadna mill-gidma tax-xitan. Ekk jew ma nħallux dan ir-randan jgħaddi mingħajr ma nagħmlu tagħna t-talba ta' Abram quddiem il-messaġġiera ta' Alla li għaddew minn quddiem l-għarix tiegħu. Sidi, jekk jiena sibt ħniena f'għajnejk, tibqax għaddej minn quddiem l-għaddej tiegħek. Ejjew nitolbu din it-talba tal-qalb. Nitolbu sabiex il-mulej ma jibqax għaddej mingħajr ma jieqaf quddiem il-ħajja tagħna. Ħalli jagħtina l-Ispirtu tiegħu, ħalli jgħinna nitwildu mill-ġdid l-istedina li Ġesu għamel lil Nikodemu.
bil-wif ankantaw l-ewwel żewġ strofi mill-innu ħennalina numru 32. Hennalina mulej, hennalina. Hennalina mulej, hennalina. Lik mulej nollu lubna jismana. Għalix fiki tamajna finiket. Hennalina mulej, hennalina. So benin minnu bitali modi. Nitolbuk trot il-mafra tal-sara. Hennalina mulej, hennalina. Naddu issa għal-fażi tal-operazzju. L-aħħar parti tas-silta li fuqha qegħdin nimmeditaw toffrilna għażla fundamentali fil-mixja tagħna wara il-persuna ta' Ġesu. L-Evanġelista San Ġwan jispjegalna għax Alla ma bagħatx lill-Ibnu fid-dinja biex jagħmel ħaq mid-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Mela l-għan tal-inkarnazzjoni ma kienx wieħed negattiv, ma kienx wieħed ta' ħaq jew ġudizzju, imma biex id-dinja issalva, sozo bil-Grik. Immedjatament wara li l-Evanġelista jagħmel din il-ħaġa ċara, min jemmen fih ma jkunx ikkundannat, iżda min ma jemminx huwa diġà ikkundannat, għax ma jemminx fl-isem tal-Iben il-waħdini ta' Alla. F'din is-sentenza mill-vers 18, ir-Rab Evanġelista jagħtina x'nifhmu li fil-ħsieb tiegħu il-ġudizzju mhuwiex xi ħaġa li se jsir fl-aħħar tad-dinja kif naqraw fl-Evanġelji l-oħra. Imma l dan l-Evanġelista il-ġudizzju huwa xi ħaġa tal-preżent, xi ħaġa li qiegħda ssir issa, għalkemm testi oħra f'dan l-Evanġelju jurina li huwa wkoll żamm ippreserva l-idea tal-ġudizzju fil-futur. Min ma jemminx huwa diġà ikkundannat. Il-kelma diġà hawnhekk turi li l-ġudizzju jew aħjar il-kundanna qiegħda isseħħ issa fil-persuna li tibqa' ma temminx. Imbagħad permezz tal-kliem ta' Ġesu l-Evanġelista jgħaddi biex jispjegalna x'jifhem b'ġudizzju jew kundanna meta jkompli jikteb fil-vers ta' wara, fil-vers 19. U l-ġudizzju huwa dan li d-dawl ġie fid-dinja imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl għax l-emil tagħhom kien ħażin. F'dan il-vers l-awtur jiddefinixxi il-ġudizzju f'kategoriji simboliċi tipiċi apokalittiċi. L-awtur jippreżenta it-twemmin jew in-nuqqas ta' twemmin f'Ġesu f'kategoriji ta' dawl u dlam, dualiżmu li diġà huwa mħabbar fil-prologu fid-daħla ta' dan l-Evanġelju fejn naqraw id-dawl jiddi fid-dlam, imma id-dlam
ma jelbux. Din l-għażla bejn id-dawl li hu Ġesu li bent Alla u dlam simbolu tal-ħażin jiġi ppreżentat b'mod stupend minn dan l-Evanġelista fix-xena li fiha Pilatu jagħti għażla lil-Lut. L-għażla bejn Ġesu, is-Sultan, jew Barabba, il-ħallil jew il-brigant. Din ix-xena hija xena fundamentali fit-teoloġija ta' dan l-Evanġelju. U sabiex napprezzaw dak li jiġri f'din ix-xena, irridu nżommu f'moħħna l-kliem ta' Ġesu fil-kapitlu 10, meta huwa jitkellem fuq innifsu bħala ir-raj it-tajjeb. Hawnhekk Ġesu jgħidlek: jiena ir-raj it-tajjeb, jiena nara fin-naċċ tiegħi u n-naċċ tiegħi jarfu lili. Mela huma biss in-naċċ li jappartjenu lil dan ir-raj li jistgħu jarfuh. Hekk tiġi ppreżentata pereżempju Marija ta' Magdala meta fl-ewwel jum tal-ġimgħa marret ħdejn il-qabar u sabitu vojt u rat lil Ġesu imma ma rfitux għax ħasbitu l-ġardinar. Arfitu biss meta huwa sejħilha direttament bisimha Mirjam u hija daret u qaltlu Rabbuni. Marija hawnhekk tiġi ppreżentata bħala waħda min-naċċ ta' Ġesu li jsejħilhom bisimhom u huma jarfuh. Bil-kuntrarju ta' dan iżda fix-xena tal-għażla li Pilatu jagħti lil-Lut jekk dawn ridux li jħelsilhom il-Ġesu ir-raj it-tajjeb jew il-Barabba, il-Lut qatt ma setgħu jażlu lil Ġesu l-raj it-tajjeb. Għaliex? Għaliex huma ma kinux jappartjenu lilu. Minħabba f'hekk ma setgħux jarfuh għax hemm ilhom kien dlam u mhux dawl. Minflok li dan ir-raj huma għażlu lil Barabba li fi kliem l-Evanġelista San Ġwan dan Barabba kien brigant. Dak li interessanti hawnhekk huwa li l-kelma brigant użata biex tiddeskrivi lil Barabba bil-Grik hija l-kelma lestes. U din il-kelma brigant lestes l-Evanġelista San Ġwan diġà uża fil-kuntest tad-diskors tar-raj it-tajjeb. Meta joħloq kuntrast bejn ir-raj it-tajjeb u l-brigant. Il-brigant naqraw jidħol fil-maqjel mhux biex joħsib in-naċċ, imma biex jisraq, biex joqtol u biex jeqret. 3 azzjonijiet li jintensifikaw mill-ħażin għall-agħar. Dawk li għażlu lil Barabba lil brigant u mhux lir-raj it-tajjeb mela għamlu din l-għażla minħabba li kif ikompli jispjega Ġesu fis-silta li qed nimmeditaw fuqha għax kull min jagħmel il-ħażin jobgħod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. F'kontrast ma' dawn Ġesu ikompli jispjegalna. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Naħseb li ma nkun żbaljat jekk ngħid li ħajjitna hija ġlieda kontinwa bejn id-dawl u d-dlam, bejn li nagħżel li nobgħod id-dawl biex nuża l-espressjoni li juża Ġesu jew inkella li nersaq lejn id-dawl. Din il-ġlieda nistgħu ngħidu li tiddomina il-paġni tal-Iskrittura mill-bidu sal-aħħar fil-ħajja ta' tant personaġġi li jissemmew u li fihom nilħu wkoll il-ħajja tagħna. Huwa biss meta f'qalbi timbet il-konvinzjoni li jsemmi ir-Rab Evanġelista f'din is-silta li Alla hekk ħabb lid-dinja li tal ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx, li nista' tassew inwieġeb għal din l-imħabba u ngħix u nintrabat mad-dawl u mhux mad-dlam. Il-mixja tar-randan trittejna lek sabiex naslu għal dan. Mid-deżert għal bil-bejjem selvaġġi li jirrappreżentaw id-dlam li hemm fina fl-ewwel ħadd tar-randan, għal fuq il-muntanja għolja fejn assistejna
għall-glorja ta' Ġesu dera li timlina l-qalbna u tamlinna kuraġġ, speċjalment f'mumenti jibsin li meditajna fuqha fit-tieni ħadd, morna fit-tempju fejn assistejna għat-tifsira tat-tempju veru fil-persuna ta' Ġesu fit-tielet ħadd u issa fir-raba' ħadd għandna din l-esperjenza ta' Nikodemu li mar għand Ġesu bil-lejl. Jista' jkun li din il-kelma lilna għada qed issibna dix-xipli ta' bil-lejl, dix-xipli bil-moħħbi, bħalma spiċċa San Pietru fil-mixja li ħaditu mill-Ġitsemani għad-dar tal-Qassis il-Kbir, fejn naqraw li baqa' miexi wara Ġesu imma baqa' miexi warajhom mill-bogħod biex ma jindunawx bih. Hekk ukoll Nikodemu huwa mar għand Ġesu imma mar bil-lejl għax ma xtaqx li sħabu l-oħra jindunaw b'din il-laqgħa tiegħu ma' ta' Ġesu. Tant illi meta mar għand Ġesu bil-lejl mar bil-moħħbi. Xi ħaġa tixbaħ il-dan naqraw fuqha fil-kapitlu 12 vers 42 f'dan l-Evanġelju fejn naqraw li ħafna mill-kapijiet emnu fih ukoll. Iżda minħabba l-Fariżej dan ma stqarrewx biex ma jitkeċċewx il-barra mis-sinagoga. Għalihom kienet aktar għażiża il-glorja tal-bnedmin milli il-glorja ta' Alla. Fl-Evanġelju ta' San Ġwan għandna żewġ laqat f'direzzjoni opposta. L-ewwel għandna Nikodemu li mar għand Ġesu bil-lejl, jiġifieri mid-dlam ta' ħajtu jipprova jersaq lejn id-dawl li hu Kristu Ġesu. It-tieni għandna lil Ġuda l-Iskarjota li meta fl-aħħar ċena ħareġ barra naqraw l-iqsar sentenza f'dan il-Vanġelu kien bil-lejl. Ġuda mill-festa tad-dawl ħareġ fid-dlam tal-mewt tad-dnub tiegħu. Aħna wkoll f'dan ir-raba' ħadd tar-Randan għandna din l-għażla li mid-dlam ta' ħajjitna nersqu lejn id-dawl veru li hu Kristu Ġesu. Jew inkella inħallu lid-dawl tagħna lil Kristu Ġesu sabiex nitlu fid-dlam fid-dnub tagħna.
bil-wifqa. Wara li Father Frankie se jintroduċina sal dal-moment ta' talb, wara il-kull kemm aħna nisturis u t-talb tagħna b'mod spontanju minn postna u għal kull talba ħanwieġbu flimkien bil-kant ta' Kyrie eleison. Aħna li smajna l-kelma tiegħek u li qalbna tħeġġet għad-disċipli li jisimgħu l-kelma tiegħek, għenna biex minn dan il-moment fejn bħal Nikodemu tistedilna biex noħorġu mid-dlam għad-dawl, aħna wkoll fid-dawl tiegħek inresqulek it-talb u x-xewqat umli tagħna. Min jixtieq bil-libertà f'dan il-moment inresqu x-xewqat u t-talbiet tagħna. Jien billi nagħmel l-ewwel talba f'isimna, nitolbuk mulej biex għall-Knisja kollha dan iż-żmien tar-Randan hekk ikun verament mixja fid-deżert lejn id-dawl tal-għid tiegħek, għamel mulej li aħna li nimxu fid-dlam bħalma mexa Nikodemu fil-lejl meta ltaqa' ma' Ġesu, aħna wkoll nesperjenzaw il-ferħ tal-għid tiegħek. Nitolbu. Kyrie eleison. Mulej nitolbuk il-grazza li ta' kuljum aħna nitwildu mill-ġdid bil-qawwa tal-Ispiritu tiegħek fil-ħajja tagħna. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison.
il-qalb tagħna flimkien fit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħalniex fit-tiġrib isteħlisna mid-denja. Tolbok mulej biex tilqa dawn it-talbit tagħna, tilqa wkoll dan il-mument fejn aħna ltqajna mal-kelma tiegħek b'mod ħaj. Għamel li matul il-mixja tagħna tar-Randan, il-qalb tagħna tibqa' dejjem tixxenna biex tiltaqa' miegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Birek il-mulej lilkom u l-familji tagħkom il-missier, Liben u l-Ispirtu Santu immorru u ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Ir-rodu ħaj lill-Alla. Kantaw l numru 190 mulej ninaħna nitolbuk. Fil-waqt li nollu lubna smana, fik biss tinsab it-tama tagħna, u għalkemm tribna taf li aħna nħobbu. Għatmu lejtħali lejt il-qalb tagħna, tidbiet minnek ħasen id-dnub. Żomm idejk funa talbna għaxaltitna tinsab mislu. Mulejnina aħna nitolbu fil-waqt li nollu smana, fik biss tinsab it-tama tagħna, u għalkemm dnibna taf li aħna nħobbu. Infakrukom eżistana li din lezzjoni divina tistgħu segwu anke tgħidu l-ħaddieħor permezz tal-website tal-Lajkos. Intom ħerġin se nagħtawkom anke il-karti bin-noti dwar din il-lezzjoni divina u nfakrukom li l-ġimgħa d-dieħla nintaqgħu l-erba' fl-erba' ta' wara f'sinar. Saħħa.